70% tal-poplu Malti u għawċi jrid li l-membri parlamentari jivvutaw favur il-mozzjoni tal-oppożizzjoni biex Ostingat jirriżenja minn Ministru wara l-fjask fi riforma fit-trasport pubbliku. Dan jirriżulta minn stħarriġ li l-kumpanija BDC għamlet għal-ġurnal L-Orizzont fid-dawl tal-mozzjoni parlamentari li se tkun diskussata fil-Parlament. Il-lejla se ssir it-tielet laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista biex tkun diskussa l-mozzjoni tal-Partit Laburista li titlob għar-riżenja ta' Ostingat. Dan wara li fil-laqgħat preċedenti l-Eżekuttiv Nazzjonalista ma laħaq l-ebda qbil. Il-lejla l-Kap Nazzjonalista se jipprova jilħaq qbil dwar emenda fuq din il-mozzjoni wara li l-bieraħ iddikjara li jrid li d-deputati tiegħu jivvutaw man-naħa tal-Gvern. Il-professur Godfrey Pirotta ddeskriva l-proposti li għamel il-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni bħala proposti tajbin u interessanti f'dan id-diskors fl-okkażjoni tad-90 anniversarju mill-ewwel seduta parlamentari. Joseph Muscat elenka sensiela ta' proposti biex tissaħħaħ il-Kostituzzjoni f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Grieg George Papandreou jgħid li referendum dwar l-għajnuna finanzjarja l-Greċja mhux se jsir. Papandreou ħabbar dan wara laqgħa urġenti tal-Kabinett Grieg wara pressjoni li saritlu mill-Oppożizzjoni biex jirriżenja hekk kif il-Kabinett mhux kollu kien qed jaqbel ma' dan ir-referendum. Dawn l-aħħar żviluppi seħħew hekk kif kienet għaddejja l-laqgħa tal-mexxejja tal-G20 dwar il-kriżi fiż-żona euro. Residenti fil-Qawra qed jilmentaw minħabba xogħol illegali li qed isir bħala parti mill-proġett biex ikun żviluppat akwarju privat. Ir-residenti qed jilmentaw mill-fatt li l-kiosks tqedu fuq il-bankina bla permess għad-detriment ta' żbuħija li toffri din iż-żona. Il-Partit Laburista jgħid li l-kajos u l-konġestjoni kbira ta' traffiku huma r-riżultat ta' nuqqas ta' pjanar serju min-naħa tal-Gvern. Fis-sqarrija l-Partit Laburista qal li din is-sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli għaliex qed twassal għal frustrazzjoni ta' ħafna nies li qed jispiċċaw maqbuda fit-traffiku. Kontradizzjonijiet kbar bejn dak li xehed l-aġent tal-BWSC f'Malta Joseph Mizzi u dak li xedu uffiċjali oħra quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Fl-aħħar jumej il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi beda jisma' xhieda dwar loti tal-kuntratt tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara lill-kumpanija Daniża BWSC. It-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab bil-possibilità ta' xi ftit xita ħafifa li jsir ftit imsaħħab xi waqt iż-żbieħ. Viżibilità tajba. Riħ moderat mixlok li jsir ftit qawwi għal qawwi. L-ogħla temperatura 21 grad Celsius. L-inqas temperatura 17 grad. Indiċi UV 4. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 15.8 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru 114.3 mm. Baħar qawwi b'imbagħad baxx mill-lvant lokalment baxx għal moderat. Temperatura tal-baħar 22 grad Celsius.